Fuq il-mol tal-Marfa ġew installati 3 service pillars ġodda u apparat tal-ħadd tal-ħut mis-sajjieda. Il-proġett se jtejjeb l-operat tas-sajjieda billi jipprovdi aktar sigurtà u effiċjenza waqt il-ħadd tal-ħut, inaqqas l-isfidi li jiffaċċjaw is-sajjieda, jintroduċi sistema moderna għal kontroll u monitoraġġ li se jkomplu jollu l-livell tal-faċilitajiet u t-teknoloġija fis-settur tas-sajd. Ma' TVM News l-Aġent Direttur Ġenerali għas-Sajt u l-Akwakultura Bjorn Zoppardi qal li dawn il-faċilitajiet se jgawdu minnhom mhux biss is-sajjieda li jaqilgħu l-ħobża tagħhom ta' kuljum mis-sajd iżda wkoll id-dilettanti tas-sajd. Kif ukoll installajna automated weighing labeling machine miżin fejn ikunu jistgħu jirreġistraw il-qabdiet tas-sajd tagħhom, però wkoll installajna hoist ġdid li jiflaħ madwar 9 tonnellata biex ikun jista' jassisti lis-sajjieda biex iqandlu biex iħottu ħut li jidħol hawnhekk kbir. Fl-inaugurazzjoni tal-proġett il-ġodda fuq il-mol tal-Marfa, is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt Alixi Buġija Sajt qalet li b'dawn il-proġetti il-Gvern qed ikompli jwettaq il-wedit elettorali għal benefiċċju tas-settur tas-sajt. Sostniet li b'dawn il-proġetti l-bżonnijiet ta' dawn is-sajjieda qed jitpoġġew fiċ-ċentru tal-politika tal-Gvern biex fi klima s-settur tas-sajt jibqa' kompetittiv u sostenibbli.